Il-Gvern ħabbar it-tneddija tal-Linja Nazzjonali ta' Sapport tal-Vittmi ta' Kriminalità. In-numru ta' din il-linja nazzjonali huwa 116006. Dan tħabbar waqt konferenza tal-Gvern bit-tema nwettqu flimkien li kienet indirizzata mill-Ministru għall-Intern, Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri. Ġie spjegat kif persuna li tażel tagħmel użu minn din il-linja tista' titkellem u tiftaħ qalba anke b'mod konfidenzjali. Din il-linja nazzjonali se sservi wkoll ta' gwida għal diversi servizzi mhux biss mill-Aġenzija Sapport tal-Vittmi tal-Kriminalità iżda anke minn entitajiet oħrajn kemm tal-Istat u minn għaqdiet u organizzazzjonijiet volontarji. Dwar dan u aktar tkellimna mal-Ispettur Silvana Gafa li hija responsabbli mis-servizzi fih dan l-Aġenzija. Persuni li kienu vittma ta' kriminalità ser ikunu jistgħu jċemplu fuq dan is-support line u aħna nikwidawhom skont il-bżonnijiet tagħhom f'dak iż-żmien partikolari. Ġifieri ħaninformawhom bid-drittijiet tagħhom bħala vittma, ser ninformawhom bis-servizzi li hemm available anke bħala aġenzija li huma support emozjonali, follow-up u informazzjoni fuq ir-rapporti u anke legal advice. Gafa sostniet ukoll kif dawk li għamlu użu minn din il-linja se jkunu anke riferuti barra mill-Aġenzija l-aktar għajnuna fejn hemm bżonn. Però jekk huma għandhom bżonn anke servizzi li ma jqgħux taħt is-servizzi li noffru aħna bħala aġenzija, se nirreferuhom anke barra mill-aġenzija wkoll. Ser nigwidawhom x'għandhom jagħmlu u kemm jista' jkun intuhom is-support li jkollhom bżonn f'dak iż-żmien partikolari. Dan is-servizz se jkun miftuħ bejn is-7:30 ta' filgħodu u 7:30 ta' filgħaxija mit-2 sal ħadd u se jibda jopera mill-ewwel ta' Mejju. Dan is-servizz se jkompli jiġi estis fi żmien li ġej. Il-Ministru Byron Camilleri sostna l-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ dawn it-tip ta' servizzi. Naħseb illi waħda mill-iktar affarijiet importanti li għamilna fil-Ministeru tal-Intern fl-aħħar żmien kien li għamilna dan ix-shift li mhux biss nifukaw fuq il-kriminalità u min jagħmel il-kriminalità iżda wkoll nagħmlu shift li nagħtu importanza u diversi servizzi lill-vittmi.